Il-lejla tajba, dan huwa The Malta Barbecue Challenge. Minn hawn ftit ieħor daw il-barbecues ħajjieħdu l-ħajja sabiex il-kontestanti tagħna jkun jistgħu jibdew jippreparaw l-ikliet li. Sorry. Tajt lil fil, kont ħalt fija, bil-mixja b'kollu ġamil tajjeb. Għax waqafni pulizija tard. Waqfek il-pulizija? Ja, kont qed issuq? Kont tinsu, kont għaddej bis-60. Oh, le, ma l-allura bis-60 qed jaqbad miegħek. Li ma sajħan kellim. U arrabjajt it-tara tal-imdejna. L-imdejna bis-60? Anke ħalqot irrabja. Mhux ovvja li qed miegħek int bis-serja tajt il-lajk tiegħek ejja ħankomplu. Fejn wasalt għat li ġejjina l-kontestanti tal-minimarket. Mbagħad għandna supermarket. Mini, għax kien. U minn hemmhekk il-kompetituri tagħna jridu jażlu l-ingredjenti li mbagħad se jiffurmaw il-platt finali. Issa, tajjeb li ngħidu illi finalment fl-aħħar ta' sensiela ħajkonna it-tim illi se jirba' u ħajjieħu din il-medalja. Barra l-medalja għaw dal-pakket ta' regali li ma jiċċajtax. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' ħud grazzi għal Azzupardi Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-ħajn grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Maffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M. Brand. Fl-iskun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Pero minn huma t-timijiet li qed jilagħbu llum ħajkonna 3 timijiet u se jgħaddu 2, sinjuri. L-ewwel tim għalikom huma Jean Paul u Ritien, l-aħħar marajiet fadlilna fil-kompetizzjoni. Hot shots! Jiena Ritien Portelli. Jiena Jean Paul Portelli, aħna kuġini. Naħseb li aħna tim tajjeb, nafu xurxin tajjeb, sawa jiena nafu xurxin minn dejjem. U with me, we get along. Għatman iġġilu, jek nejt ċerta għamelek, tgħid li nagħmlu hekk, jek tgħid li nagħmelek, tgħid nagħmel nisma' minna, we're a team, mhux. L-isem tat-tim dak huwa propja film ta' Charlie Sheen, Hot Shots, Part 2, kien hemm Part 1 u Part 2. U kien għaġobni dak il-film u għet nara Hot Shots. Mbagħad xin tara xi film tal-mafja jgħidu warajju Hot Shots u jisa dik il-kalma jisa it striked me, toġobni dik il-ħaġa. It-tieli miss bisem daqsxejn stramp, it-salzet Malti, Calvin u Bruce. Għalix tħanna di kompetizjoni? Blaħsib. Blaħsib ta' xejn, kien challenge li ntqajna miegħu fuq Facebook applikajna u tħanna, that's all. Imma tnejn ħobbu, tnejn għandna passjoni għal kċina u namlu dejjem nispiżaw nitqu ġifieri it's going to be fun. Kif għazinna l-isem tat-tim? Mela, ċempiltlu għalli tgħidli l-isem tat-tim naħriġ bli. Pers dan jgħid fuq barbecue. Għatlu aħna Maltin, ġeneralment jagħmlu t-salzet, ħafna salzet fuq il-madar ma t-salzet Malti. Ekk ħarġet li dajja, u xbitu, dażek. Ħaqna wasilna lila d-tsal. Fl-aħħar u mhux l-inqas imma ġejjin mill-wara min isimhom san. Ma qudiem ħajkunu. The Underdogs, Rodrik u Ian! Jien personalment ħalta il-kompetizzjoni għax tipo kolat meta sejra sħabu hekk tipo ħobb sejra ħadjom. Speċa qed jgħidlek proset u hekk ġeneralment, tipo ma tantx kollok qisu a good judgment, tipo allura tkun qiegħed in a competition level, tipo tgħid isma' dal-persuna ma jafniex minn adam, at the end of the day irid jagħżel xi ħadd biex jimxi l-qudiem, jiġifieri jekk intaż biex jimxi l-qudiem sinjal li għamilt intorġok. Dik hija l-main concern. Le, fimni, bħala competitions meta tara ta' barra tajt il-Istrada u għandhom dik l-opportunità speċi ta' Malta, aħna dejjem ngħidu qatt ma jsir xejn, qatt ma jsir xejn.
Mbagħad mill-banda l-oħra meta jsir ix-xogħol ma jsibux nies biex jidħlu dal-affarijiet. Allura dik dejjem tiġi allura might as well nipparteċipa peress li hija okkażjoni ta' darba forsi tkun is-sena d-dieħla wkoll, imma se naraw. Mela l-isem tat-tim għażilnieh. Speċi tal-ewwel ma konniex nafu xulxin u hekk dak l-affarijiet, allura il-producer għaltilna speċi ta' tridu tidħlu fit-tim speċi ta' u dħalna. U mbagħad għadna ħanażlu isem, x'ħanażlu l-underdogs għax aħna ma konniex nafu xulxin, tipo qatt maltajna. Inti diġà challenge il-fatt. Allura taħdem ħadd jew speċi ma xagħol qatt ma ħaddim speċi ta' għedna ma nafux jisu il-week u strength points ta' xulxin, ġifieri għalina tkun esperjenza ġdida, imma ma tinkwetanix ħanidwek. Għallejni għet insajjar, ma kilċej il-lum, għajnek insajjar nisma l-oġġett il-laħam titħossu dan. Sorry, għax barbecue bħal dan, tittot attent għax għandek il-temperatura 450 Rer, bieċa tomahawk birek rer ġibta. Ġikna ħasera li għalik, ejja ħana xamil. Kem kienet kbira? Kien fija pit, qabel ma jisa. Dik il-tomahawk. Għanajdlek imnalla ma tħallni xaħna għal din il-kompetizzjoni bħala dan usar kuna naqwa ċejl zgur. Nezgur. Issa l-mannu nkula għalli ma naħlux. Taf x'fadalu? X'fadal? Fadal illi nistiednu li xef tal-lejla jiena għatmana! U sinjuri, għalikom kontestanti, il-xef Anthony Hawkins! Yes! Xef aħna bla paroli kif tasal nofru lek drink, ek joġbok, xef għaddemana. Mela, jien jisimni Anthony Hawkins. Meta kont żgħir dejjem kelli passjoni lejn ċina, dejjem kont nara l-ommi sajjar u anka għaskont il-laħħaq mal-mejda kont nitlanejna nipprova nagħlaq ir-ravjul u nqatta l-ħaxix. U minn hemm issa ħarġet il-passjoni lejn ċina. Mbagħad mort l-iskola, l-ITS, u sifirt is-sena barra u komplejt nistudja. Mort naħdem ġo Michelin Star Restaurants ukoll. U mbagħad bdejt naħdem ġo ċejjen rinommati ġo ristoranti u lukandi wkoll kbar. L-iktar favorit tiegħi li nsajjar huwa l-laħam għax għandu ħafna loqmi u iktar jista' jew jaqbiżlek u ma jsirx sew, għandu iktar teknika fih. Il-laħam għandu teknika għalih għax skont x'qatt tuża u kif issajru t-tul ta' ħin tiegħu ili 20 sena ġo ċina issa. Jiena lija l-iktar ħaġa importanti li ċina tkun nadifa u tkun organizzata u fl-aħħar mill-aħħar li kell joħroġ sew mik-ċina minn taħt idejja. Hija challenge ta' kuljum li ikollok dik il-pressure li ħassajjar ħafna nies. Issa nispera li l-lejla nikkalmhom naqra u jieħdu pjaċiri sajru u naraw xa joffru għalija. U xef nilqak fil-barċ kejken tiegħi, nispera li joġbok. Kif inti xef? Alright, grazzi tal-istudentuni. Onura lejna tajjeb li konna xaħtek ta' prestiġu għaw ġew. Ħattieħ drink. Inti drink u. Jismu għandu x'jaqsam ma dak li dak żgur jien tkun, no? Ċin, Cheers. Mux ħażin. Proset. Mux ħażin. Tajjeb li tajjeb. Isma ġef, forsi bil-cocktails ma impressjonajnik xej, imma. Kif ħajr nexilom jimpressjonawk it-timijiet il-lejla? Xirdu jagħmlu? Jiena qed nara li jutilizzaw il-barbecue, ovvja peress li l-programm tal-barbecue jutilizzaw kif suppost. U naraw forsi inventaw xi ħaġa ġdida l-impressjoni. Eżatt. ċivuola biex timpressjonak nara, għax. Inti fuq il-barbecues kif int?
Femni kol ġemma nkun fuqhom. Għax u girli nkun. Tara. U il-menju tagħkom huwa ftit elaborat, ġifieri għalhekk iridu iktar. Xef jien tiegħi nidħol ġo restorant u noqgħod insaqsihom l-affarijiet diffiċli hekk fuq il-menju. Sebuj. Seb menu kapaċi. Mek suppostu minn Kun jaf jirrispondi. sew fuq Per għadni ma sebtħat laqas daw li gradwati tal-ITS li jirrispondu di. Xiex. X'font għandu l-menju? Ma t-għin, verament, għod t-istazzjom daw l-affarijiet. Ma Mistoqsija fuq il-menju xef, Isma, ħriġ bi plat ġdijtek jien naf u tkunu tidu t-testjaw nimmaġina. Fuq minn t-testjaw? L-għol niprofa fuq sħabi ta' xoll iktar li kritiku jien tijaj stess. Ġiveri jek ma għaddix. Ġieli ma jaddix xef plat. ħafna drabi. Vera? U jkun tijak stess. Ej. Tara. Tbidlulu forsi xi affarijiet. Mux hekk, imma qatt ma nkun perfett mill-ewwel. Issa għana taf li ndaħqu n-nies. Eżatt. Aħna ċajt li nikteb jien taf fuq minn testjon fuq Sander. Għax kif imhom jifhimhom kulħadd qed ngħid aħna għal-jurat. Araħi, nimxu lej il-mejda fej iktar tazzej podġew il-platti kollha u kun tista' idduq u tiġġudika tajjeb. Mejda xi ħadd mill-kontestant il-ħajba ħajkun qed joħodha miegħu id-dar grazzi għal ċini Marbles ukoll. Tlaqna xef tista' ġib id-drink. Mhux bil-fors? Mela, il-plat li jirdu jagħmlu llum huwa Mexican barbecue. Hej, mela smajtu xi tridu tippreparaw illum Mexican barbecue. U l-ħin minn hawn ftit ieħor jitlaq la Daniel jafas il-famuża buttuna ħamra. L-ikel Mexicano ġej minn ingredienti eżotiċi bħalma huma l-igwana hija tittiekel u strip. L-ikel Messikan għandu storja twila u rikka ġejja mill-Aztecs u mill-Mayans. Dan kollu jitħallat mal-ċina Spanjola u dik Indjana. Imma peress li Messikani imbagħad ħawduha kif jafu huma. Forsi tidher tħaxxen imma fil-verità hija rikka f'vitamini, minerali u xaħam mill-inqas. Importanti li ninnotaw li l-Messikani ma jaħlu xejn. Kollox jissajjar, jiġifieri tieħux għalik jekk flok skruċ jgħidulek isek Messikan. U sinjuri, lura għal The Malta Barbecue League fejn nħajrukom biex titlu fuq il-Facebook page tagħna nafsu lajku taraw l-informazzjoni li ħankunu qed nitfgħu minn ġimgħa l-ġimgħa. Għandna wkoll website, għandna dil-website fiha issibu dak kollu li għandu x'jaqsam mal-kompetizzjoni, informazzjoni fuq il-kompetituri, riċetti, esperti, insomma minn kollox. Imma sinjuri wasal il-ħin biex tibda din il-logħba tal-lum u allura mill-ewwel 3, 2, 1. Tinnaħa qiegħda llum. Parteċipanti 3, 2, 1, titlaq il-ħin issa!
Il-namra l-sajjar bdiet pratikament minnant ommi u minnant il-nanna. Etnejn dilettanti fil-ċina. Min-nanna eżempju tħobb tagħmel il-poker kien dak iż-żmien għax issa miskien ma diġ daqshekk. Tagħmel il-parties u hekk dejjem issajrilna u dejjem tagħmel kollox hi, ommi l-istess persuna li kemm jista' jkun dejjem issajjer jid-dar. U jisu minn hemmhekk tipo bdejt niddelettajna wkoll. Il-namra tiegħi lejlikel ifimni kienet ilha hemmhekk kont inni nħawwad xi ħaġa u hekk id-dar fimt ġifieri tipprova kemm jista' jkun dejjem issir aħjar u dejjem tagħmel l-aħjar. Waqt li tinsajjar nobod ħafna, inkun eżempju qed inqata' l-affarijiet jiġi ħadd u jnaqqar li eżempju dik ma nistax għaddejjin. Iktar ħaġa li nobod waqt li tinsajjar huwa speċi ta' hekk xi ħadd jiġi jdaħħal idu jew hekk dak l-affarijiet. L-underdogs, x'għandkom preparat? X'ħad tagħmlulna? Aħna t-tattana nsemmuh duwedi taco, għamlu żewġ tacos differenti, u għed karne għazada. X'inhi? Karne għazada. Femna naqra bil-Malti. Biex ta' huwa preparamenta kif jsajru l-laħam. U hawnhekk qed nagħmel margherita shrimps. Biex ta' m'għandix il-margaritas, sorry, għax-xef, huma l-idea behind. Ħanamlu wkoll żewġ tipi ta' sauces, guacamole, biex ta' standard issue, ngħidlu jien. Ħanamlu wkoll avocado sauce, nispera li jintoġob. Pico de gallo, ukoll l-istess normali, għandhom naqa l-flavor forse naqa differenti tuħ naqa kulur. U naqa tacos tipo help yourself jisu naqa buffet style. Rod, il-ħin tara ħadu? Il-ħin tara ħadu kontrik? U żgur. Imma kif qed tħossok li issa xal it-timer? Il-panikjattika? Li għandi f'moħħi il-lestiħ. Fidejkom. Sander fidejk. Jek fidejk ukoll kemm taqbad xrim? Jiena minn fejn bdiet in-namra l-insajjar, konna noħroġ ma' waħda għajt li s-sajjar inti iktar. U s-speċjal minn magħha minn naqlem għat s-najdek jiena kemm naf insajjar, minn naqlem l-insajjar. Ma tajta risposta. In-namra għal-sajran bdiet minn dukon żgħir, infatti kont naħdem f'dolċerija. 8 snin li waqaft biex ovvjament biddiet ix-xogħol tiegħi, infatti, imma għalt ovvjament insajr fil-free time tiegħi u dan. X'għandkom f'moħħkom boys? Mela ħanamlu chicken skewers, Mexican style ovvjament, imma rajna t-tiġiġ fil-naqa molasses. Tequila, rajtek gara, żgur. Tequila ovvjament, cayenne pepper, ġifieri, għażajra garlic powder ukoll bżar u melħ. ħanamlu magħhom biex naqtaw dak il-ħruq ħanamlu watermelon salsa. Sew. Ovvjament ħanamlu kebabs bil-ħaxix magħhom, corn on the cob grilled ukoll u xi crushed avocado salsa. Għandkom x'tagħmlu, żgur tlaħqu f'sija? Sempliċi. Nisu jaf x'inhu jagħmel huma. Sempliċi, fidejkom. In-namra li nsajjar, meta kont żgħira, kont nara li nanna s-sajjar, mbagħad Jiena namra tiegħi meta missieri kien joqgħod jsajjar u kien joqgħod jagħmel għalija, jgħidli toqgħodx tiġi fejni għax ninħaraq jew hekk u tisfida jisni ngħid irid insajjar, irid nibda nsajjar. U jisni hekk. L-iktar ħaġa li niddejja waqt li nkun qed insajjar li kien tal-familja jew hekk jiġru ma' saqajja jaraw jiena x'qed nagħmel. L-istess ħaġa volti fejlet u kuġin u min jaqret ikun ma' ġembek jibda jaqret. Ma. It-tim Awċi tal-Hot Shots. Sewwet ngħid, isma' għandkom ħafna kuluri intom fejn il-gruppi l-oħrajn, ġifieri kważi hawn salla sħiħa għandkom x'qed tagħmlu? Palessa qed nagħmel guacamole. Il-guacamole dak jisir bl-avocados, l-onions, għandek l-onions, zit ta' dam. Di xi ħaġa tipika le mhux hekk? Tipika tal-ġismu għandek lemon juice, daqsxejn orange juice. Issa hawn minnu kelli jagħmel daqsxejn soja, it's something different. Ħadd dik il-naqra ta' kek fit-tama tiegħu. Għandu qiegħek mela wara di għax il-kas nibda nitfaħħar sewwa. U inti x'inhu xogħolok int? Mela, l-assistenta tiegħu biex hekk. Kont ħaqgħet tat-tursin. Sewwa, ġifieri section tiegħek li tqattaw xogħolok bħalissa. Mela jien ħallikom fil-paċi tajjeb, taħsbu li ħatlaħqu? Mela. Mela, relax. Xef fil-lejla il-kontestanti tagħna qed isajru fuq il-barbakaw bil-Messikan. Issa ħafna jaħsbu l-barbecue, inti taf xef naħseb hija xi Amerikanata. Imma fil-verità oriġinat minn fejn xef? Mill-Karibbean. Mill-Karibew. Issa l-Messikani fuq il-barbecue jħobbu jitfgħu laħam differenti, ħut, xejjex, kieku xef.
kont jiena minn flokok u kxiftlhom l-ingredjenti, il-tema, kif kont x'kont tieħu mill-pentri, x'kont tagħmel? Naħseb kont nuża l-majjar jiena, ovvjax jien pers li Malti jaħob iktar l-majjar. Malti Messikan ta' Malta. Prova ndaħlu dejjem. U nuża l-flavors tipiki tagħhom koriander, chili u affarijiet hekk ħallihom isiru bil-mod magħhom. Isma' xi ħaġa oħra li hija tipika huma t-tacos issibhom kull imkien. Issa jiena meta ovvjament ġiet magħhom, ġiet nifmoħħi kieku tipprova tibni t-taco mill-bidu, tista' tibnieh mill-bidu. Fsija. Nefsija. Naqat ila għalihom naħseb. Kif issir taco? Tagħmel taħlita ta' tqija għat-tapposta tagħhom u mbagħad irid ikollok apparat għat-tapposta biex talaqgħu tiċċattija u sajra fuq grilja. Fiha xogħol. M'għandniex li pretendu għadik. Issa dal-Messikani jħobbu ħafna jużaw l-avokado f'kollu, l-avokado, mhux to. Avokado f'kollox. Inti tħobb tuża l-avokado? Ma tantx għax għandha livell ta' xi ħamo li ġo fiha, allura sew fuq il-palat isu jagħtilek fuq tomiet oħra. Nixta' ngħid jekk kultant isimgħu boom kbira tajjeb, ovvjament. Għax huwa żmien is-sajf, żmien il-festi aħna qegħdin. Kemm il-festi mhux isiru xorta jagħmlu n-nar. Qegħdin hawnhekk ġo fabbrika tal-irħam tista' tgħid tajjeb, grazzi għal ċini Marbles u allura kultant nisimgħu xi boom fuq wara tagħna. Il-kuluri jagħmlu bik il-kuluri ġo platt. Le, ma tantx iktar għat-tomiet għedin fit-teċi. Mela ġef, għax jena ma notajtux għax inti kont qiegħed ħdejhom. Kif semma l-kelma ħalli ma ngħid soy sauce. Fine soy, it's something different. Ħati dik il-naqra ta' kik fit-tama tiegħek. Isu, il-Bugs Bunny tiftarak li joħorġu li għajnej hekk għamela. Immu nondiru għam xef? Tlaqna. Xef, dawn huma l-underdogs. Femu ħftejt li xef fiex wasaltu xed tagħmlu xi għandkom fil-grilja? Mela, fil-grilja qatt m'għandna xejn, bħalissa qed nagħmlu s-sosis il-guacamole u qed inqattaw għal l-affarijiet tas-selet tal-pico de gallo, sorry ma nħaretlix. Prattikament qed nagħmel il-guacamole from scratch, qed nafġu bis-sikkina sewwa. Furketta? Furketta, sorry. Għax mhux qed. Ijien, inti? Għad kopli daħħar fi tal-Pico de Gallo u hopefully nibdew nsajru daqtax nofsi oħra. U x'ħan naraw fuq il-grilja minn hawn nofti ieħor? Mela l-ewwa kan fuq il-laħam. Mhux laħam għadamlu? Flap steak. U lejl aħħar jisu biex nipprova nsarbuh friska jista' jkun għandna l-king prawns marinati kemm ntuhom l-aħħar 6 kilo f'daqsek. Xef, xi parir? Jipprovaw il-gambli ħallhom għall-aħħar kemm jistargu. Ma jżurx overcooked. Hopefully. Jinħatfu xef? Ija, jiġu raberi. Jiġu raberi. Mela moħħkom hemm u tuhom xi xorbu wkoll għax Mexican night ejja. Mela żmien. Jien nista' naħrab ta' dan. Ejja mela fidejk. Ġibtilkom ix-xef. Tajjeb. Issa, għandek il-mistoqsijiet li għalihom. Mela, x'qed tagħmlu eżatt bħalissa? Mela, bdejt insejr il-kebabs, chicken kebabs li marinajt fit-tequila, fil-cayenne pepper u fil-hot chili. Għamilna wkoll, għandna wkoll ndikob baddej ukoll, qed nibbejstih ukoll bil-hot butter and garlic butter. Għamilna wkoll watermelon salad, salsa sorry, biex taqta dik in-naqżajra milli jkollok mill-ma x'ismu. Minn ma t-tiġiġ u għamilni ukoll bil-kik tal-lime il-tiġiġi marinat. Ħanservu kollox on tacos ġifieri biex ikun hemm bejħot u frisk bħala palat. Bħala flavor. Le, żammu ħalli il-flavor tal-gost ikollu ftit minn kull ħaġa. Mhux bil-każ jkun ħafna hot jew ħafna. Kollok bilanċ. Kollok bilanċ. Kemm flavors fil-ħadd. Proset. Tajjeb, ħallukom taħdmu mela tajjeb bil-kwit. Mela, hawnhekk hawn Jean Paul u Ritien minn Għawdex, tajjeb ġej jarakom ftit ix-xef. Tispjegawlu ftit fiex intom hekk fiex wasaltu? Mela, għamilna preparations ta' ħaxix. Ovvjament ħanibdew billi nigriljaw daqsxejn il-chicken, ħalli mbagħad mit-chicken nagħmlu għaġġa l-kebabs. Mbagħad ovvjament ħammexxu wkoll għall-laħam. Sowa, se jkun hemm fih l-aħħar platt. Mela, ħajkollu tacos, ovvjament, tortilla chips,
is-sosis, is-salsa u kemm il-guacamole u wkoll għandna cheesy sauce. Mexican cheese. U x'għandhom fil-foil ġol. Mela, ġal foil għandna l-korn li huwa ovvjament qattajnieh fi 3 biċċiet, żidnilu l-ilma, ftit butir, aniseeds u cloves. Alright, tajjeb. Hemm xi ħaġa uċija fil-platt. Fil-karnival darba kien hemm Mexico, kien għamlu tal-Mexico. Imma ma naħseb li nistgħu nagħmlu xi ħaġa uċija. Le hawnhekk. Kif ħadtu għadda se tafu li tidu sajru Mexico? Challenge. Eżatti, kompetizzjoni u. Imma qatat għalkom jew. U le, laqqas xejn. Tajjeb. Good luck. Thank you. Thank you. Chef, tornijom dawra, ma ngħidux ħafna. U rajt, kollha kemm huma xi jagħmlu, ħanibdew bin-naħa li mornejna wint, bl-underdogs. X'taħseb? Għandhom ħafna x'jagħmlu. Jidhru li ma baqalhomx biżejjed ħin għax qed jippanik jew ħafna fuq il-ħin xef. Imma naħseb fl-aħħar naħseb jaqdu kollox ta'. U x'taħseb? Tajjeb sejrin? Naħseb tajjeb ħafna. Qed jogħġbuni, Għaġbuni. Qed jogħġbuni. Sissa. Hemm xi ħaġa imma li forsi Xtaqtom kieku jużawna aktar il-barbecue, per eżempju, il-peppers forsi griljawhom iktar, ħajħorġu iktar t-toma. Dawk kien sbina fjenti taħraqhom naqra, xef. Bat neħilhom il-qoxra. Eżatt, proset. it-salzet Malti. It-salzet Malti huwa tim għal minn għandu. Mhux qed naqleb is-suġġett. Qed iżommuha sempliċi kif qed nara, ma daħlu id-dollija ġifieri naħseb ħanaraw xi ħaġa mhux tas-soltu. Il-sempliċi qed taħbi. Eżatt, Smajtek tikkummenta li kien hemm xi ħin li ħallew daqsxejn il-laħam barra. It's a no-no. Ija, ħabba l-bakterja u kollox u iktar sa bħalissa sħana. Biex ngħidu anke n-nies li qed jarawna l-laħam ma jitqiegħdu il-laħam barra għax għal kollox jgħod. Ekku. Il-laħam ġewwa. Dejjem nitkellmu fuq affarijiet oħra wkoll l-ewwel chopping boards importanti li dejjem tuża l-istess fil-fatt hawnhekk qegħdin kollha color coded, ġifieri suppost wieħed għandu jkun jaf li ma' chopping board. Hemm xi ħaġa imma li isa apparti di tas-surprise fl-aħħar. Naħseb oġbok, xef. Oġbuni, sart nara kif ħajaqdu eżatt il-platt kif ħarmu. L-unika mara li abbaqna fil-kompetizzjoni, hot shots, għawċin, kif taħseb li sejri? Etna rom, ejja, bħalissa għandhom ħafna affarijiet għaddejjin, ġifieri nisperaw li ilaħqu kollox fil-ħin. Issa meta tkun qed tagħmel platt importanti li ma jkun hemmx wis elementi li iġemmek ukoll. Eżatt, inti l-iktar li titqassam il-ħin tiegħek, l-iktar li hu xogħol fil-bidu. Eżatt, mbagħad fl-aħħar taqqat kollox. Anke pereżempju għalhekk għattilhom għall-gambli ħalluhom għall-aħħar il-laħam isir iktar malaj affarijiet. U l-barbecue titqgħod minnu xek. Eżatt, tal-barbecue ġibna lil min provden għal-barbecue salex jekk tal u jekk tolli tagħmlu ħajja u jekk jitella temperatura ta' 450. Issa naraw xef, issa naraw. Nibqgħu nistennew. Merħba lura u dan huwa Malta Barbecue League. Kontestanti, baqalkom 15 il-minuta, ibdew aħsbulu. Affarijiet, għax il-platt li maqsum żewġ affarijiet, kien hemm selid u t-tiġiġ marinated.
Calvin ħaseb jħossib it-tiġi jagħmel marioneti u jiena nagħmel insalata. Palissa dejn nippruvaw nagħmlu il-cheesy Mexican sauce, so dik hija bil-Mexican cheese, smoked cheese, għandek il-daqsxejn minn beef meal u daqsxejn chilies u hekk ifhimni. Issa ħadd tgħidu lilkom kif ġie. U l-kudin jgħidet l-istili l-kebabs u hekk biex nibdew nimmarinawhom ħandaħluhom ġew-forn. Kieku kelli nidħol waħda iva, naħseb kont nidħol. Għaliex għax naħseb li once li tidħol kull competition li tidħol ġefi, inti qed tgħid lilek innifsek kemm int kapaċi tibda titgħallem minnu, tibda tara defects se tisma' minn għalija kapaċi nsajjar din il-biċċa laħam, imma fir-realtà hemm daqsxejn touches li il-chef professjonali jrid jgħidlek biex inti tara minn darba rid nagħmlu hekk. It's an achievement at the end of the day. Titlef jew tirba' it's an achievement għax ħadd titgħallem xi ħaġa żgur. Ovvjament hemm l-istess bħalma għall-kuġin, però meta jkollok xi ħadd ieħor miegħek ovvjament ħajkollok il-motivation, ħajkollok il-kuraġġ. Meta jkollok ovvjament bħalma qatt ikollok xi ħadd miegħek ħajkollok l-imbuttatura minn wara li ovvjament ma taqtax qalbek mhux hekk. Li kieku ovvjament il-kompetizzjoni kont waħdi individwali, naħseb li kont nitlola. Għanna daċi ta' problema bħalissa l-avokado sour cream. Wara li plejt jajtu ma doqtux sew mill-ewwel, mort nduqu wara plejt jajtu kif rajt li kallu manna kien, spiex ta' kell nerġa' nfawlura. Il-pjan li għamilna spiex ta' naqgħu naqgħażaj lura bħalissa u għandna bżonn ħafna għall-pass. Eżatt, allura konfidenti li ħallaħu. Issa kien tuħx il-laħam għandek u għdija dik storja. Issa naraw. Baqalkom 3 minuti. Jekk għadkom ma bdejtux, ibdew itfgħu fil-platt għax vera jtiru.
Jispiċċa il-ħin issa, ifqu sajru! Chef, wasal il-ħin tal-verdett fil-fatt il-gruppi tagħna, x'inhu ma jagħmlu, x'intom tagħmlu? Jiena qed wara sija bħal di, xi ħaġa ħelwa mingħand il-Maple ingrazzjawhom minn hawnhekk, you're welcome, hekk joġobkom. Il-kbira ħadd inti strina. Mela, sakemm inti qed tqassam, aħna għandna qudiemna il-platt ta' propju l-underdogs li qegħdin ħdejk bħalissa tajjeb. Chef, x'nagħmlu? Nibdew? Nibdew. X'ħassemuh il-platt tagħkom? Duo de taco. Duo de taco, chef. Okay, nibdlu l-platt. It-salzet Malti, Bruce u Calvin. Il-platt tagħkom. Mela, plattana qiegħed għamilna chicken skewers. Bħalma qed ngħidu chicken fajita ma ovvjament għadha mhux ġo taco. Hemm kollox hemm l-elementi kollha bit-taco, bil-chicken skewer u bis-salsa wkoll u għamilna salsa differenti bil-watermelon tema sajfija u aktar friskek bħalli. X'jismu l-platt? Ejja issa. Ma nafx. Ejnuħ. Tank twister. President Mexican salset tal-Malti. Kas ngħidu li chef siblu l-isem tajjeb, chef fidejk. Du. Grazzi, chef. Hot shots. Nispjegawlu l-platt? Għandek naqra minn kollox. Għandek il-taco, għandek il-nachos, għandek il-flap meat. L-Amerikani jidu flap meat, aħna nidu italjata. Tort il-Messiku kollu. Diki, jisik għandek naqra minn kullim. U x'ħassemmu? La festa de Mexico. Festa de Mexico, chef fidejk. Fidejk biex idduq la festa de Mexico. Għas-sosis dejjem mur, chef? Isek. Sama chef ħalqu janalizza t-tomiet u jasal għal-verdef finali, nfakkarkom li wieħed mit-timijiet fej ħallina illum. Jena nixtieq nirringrazzja minn qalbi l-sponsors kollha illi għamlu dan il-programm possibbli. Lura magħna fuq The Malta Barbecue League, l-iktar biċċa eċitanti kulħadd taħres lejja b'dik in-naqrajnej għalli issa l-aħħa mal-ewwel ta' toqgħodx ġejbija bit-tul. Ix-chef waqt ir-riklami jkun qed iduq kollox fid-dettall għax ovvjament ma nistgħux noqogħdu nduq waqt li jkun qed iduq waqt il-programm. Chef, responsabilità kbira. Qed iħossu guilty ħafna nista' ngħidlek. Naf għax kienet jibsa kellek tliet platti koj fjokki kif jgħidu Taljani. Ħalli tolbok tgħidilna liema kien l-aqwa platt talik tal-lejla, l-aqwa platt, chef. Platt li nażel huwa tal-underdogs. Il-platt tal-underdogs huwa l-aqwa platt tal-lejla! ċabċipa! Chef, tina raġuni. Kien kif imsajjer tajjeb kollu, għandu livelli meta tkun qed tieklu kif suppost bħal Messikani biex nifhemu. Prosit, ngħidulkom prosit, għaddejtu għall-fażi li jmiss u tistgħu tkomplu tmorru tiċċelebraw. Grazzi. Taħila fejn. Chef, ħanerġgħu nagħtu l-linja lil Daniel għaliex issa ġejja deċiżjoni l-iktar diffiċli. Chef, ħadbaqalna il-hot shots li nqalgħu minn Għawdex
u għandna meta ngħidu dejjem ikun taċċajt it-salzett Malti, it-tim tat-salzett Malti ħajkollok tgħidilna li ma l-inqas platt illi l-lejla fil-fatt laqtek. Taċċitat, mistrina, taċċitat. Jiddispeċini ħafna, maħar kolli nażel dal-platt. L-inqas platt illi laqtek, xef, tal-ima tim san? Ta' salzett Malti. Ta' salzett Malti. U salzett Malti sfortunatament jaqaf hawnhekk. Xef, tina raġuni? Kif rajt fuq timijiet oħra utilizzaw iktar il-ħin, kien ħafna, il-platti kienu viċin, imma bħala tomijiet u hekk iktar għażilt lill-oħrajn għax kien imqassam kif suppost. Dal-platt kien tajjeb imma għalija mhux up to par biex niftehmu. Grazzi salzett Malti u law matel u intkom ħatibqgħu hawnhekk magħna. Kuntent ukoll għax intom mawċin u kuntent għax għad baqgħna mara magħna wkoll. Prosit u grazzi tal-li kontu magħna. Anthony, grazzi ħafna, kienet unur li kont magħna fuq dan il-programm, naf li mhix sitwazzjoni daqshekk sempliċi, ma naħseb li tallimna ħafna minn għandek. U ħadd pjaċir kont parteċipitajt fil-programm. Daniel, xi ħaġa minn tal-FMC kien? Il-Bolt iħalluna kważi poezija b'żewġ lines. Okay, so maybe you tried your luck in the kitchen and did not succeed, but at least you can now put your pots and pans down and enjoy €20 off your next Bolt food order għal kull wieħed illi sfortunatament ħallina għat-tim ta' salzett Malti. Xi ħaġa żgħira wkoll biex jibqgħu jiftakru fina. U għasanna fl-axħar ta' programmi għor, kolli nammetti li dik tar biċċa li nobot, so għax meta xaħat sejjer, ekk tul il-programm nsiru vera ħbib. Dik biċċa nħobba. Għadix? Għax sammur nikol mill-platti kollha. Dik vera u koll għax għal-ħars kilon kollha xeffellu. Pero aħna mhux niklu biss imma ngħinu wkoll. Fil-fatt, sinjuri, hawnhekk għandna ktib tar-riċetti, dan il-ktib tar-riċetti bħalma forsi diġà tafu qegħdin noħorġu riċetta kull darba li jsir il-programm. Il-ġimgħa id-duo dei taco. Ekku, ħajkun f'dan il-ktejjeb jiswa €20, 5 minnhom ħantuhom il-Richmond Foundation u l-oħrajn huma spejjeż għall-kumpaniji. Issa, tajjeb li ngħidu illi l-kċejjen l-erba li huma ħajkunu qed imorru għall-karità. Kif? Inti mid-dar permezz tal-website u l-Facebook tista' tibbidja għal dawn il-kċejjen. Illi tajjeb li ngħidulkom illi bej wieħed u il-prezz tagħhom jiswa bil-barbecue b'kollox lejn is-16,000 €. Qed nibdew l-offerti tagħkom minn €5,000 u iktar ma jitilgħu iktar aħjar għax 50% ħajmur għal karità illi il-Bull Europe u l-Bull International jagħtu illi hija il-Grill for a Reason illi jibnu l-iskejjel it-tfal f'Ħajiti. Il-bqija minn ħajkun qed jirbaħ il-kċina stess ħajkun qed jażilu fejn il-bqija tal-flus kollha ħajmorru faqda Maltija jew hekk trid barranija. Tajjeb? Ekku, u dik wassalna lejn l-aħħar ta' dan il-programm naraw mill-ġimgħa d-dieħla jibda jeħrax għaliex issa kull min għadda ovvjament għandu l-esperjenza u qed nistennew ħafna iktar minnu. Jiena ħammur nbiddel u ħammur noħroġ għad-delivery. Sewwa, ħammur nħaffef. Ciao. Skużani, tal-li dewwemta kemm ma marritx. Ma ġara xejn. Ejja, hu. Ħolli Ejwa, ġidi. Kif hawn fellus? Naħseb il-bajt. Tandamu li leħqu faqsu. Ma kif kollha li jiġru.